Iż-żgħażagħ wiċċ-ewlieni ta' din l-esperjenza tal-elezzjonijiet lokali kien xurilu lil Partit Laburista permezz tal-Forum Żgħażagħ Laburisti nieda l-kampanja Start. Kampanja intenzjonata biex tiġbed iż-żgħażagħ lejn il-ħajja politika s-servizz tal-pubbliku. Ir-riżultati kienu evidenti. Fil-fatt mhux biss ġew rieletti kunsilliera żgħażagħ iżda ġew eletti ħafna żgħażagħ għall-ewwel darba fil-Kunsill u f'każi partikolari dawn iż-żgħażagħ saru sindki għall-bliet u l-irħula tagħhom. News tkellem ma' wħud minnhom fosthom Rodrik Spiteri li kontesta l-ewwel darba u nata r-responsabbiltà li jmexxi lil raħal ġdid. Kampanja Start kienet kampanja li kienet qed tħeġġeġ il-kandidati żgħażagħ biex jipparteċipaw fisem il-Partit Laburista u iva il-kampanja Start tat il-frott tagħha għaliex jiena kont wieħed minn dawk il-parteċipanti fil-kampanja Start u llum ninsab elett sindku ta' raħal ġdid. Rozjan Kutajjar hija l-iżgħar kandidata mara eletta bħala sindku, Kutajjar ukoll saret is-sindku ta' Ħalqormi. L-inizjattiva ta' Start kienet suċċess sentni għaliex il-Partit Laburista wera l-fiduċja massima fiż-żgħażagħ u ż-żgħażagħ min-naħa tagħhom u rew il-potenzjal tagħhom. U naħseb li anke ċ-ċittadini fil-lokalitajiet Maltin u Għawċin għarfu japprezzaw dan billi taw il-vot tagħhom liż-żgħażagħ. Magħhom sindki ġodda fl-Isla u Marsaxlokk ukoll Justin John Camilleri u Edric Mikallef kienu kunsilliera fil-leġislatura li għaddiet iżdissa kienu eletti sindki tal-lokalitajiet tagħhom. Bħala konsil tlajna tim imħallat. Għandna l-esperjenza tal-anzjani u l-enerġija u d-dinamizmu taż-żgħażagħ. Issa dawn naħseb li jgħinu biex il-lokalità tal-Isla għandha l-potenzjal li tkun l-aqwa bil ġewwa Malta u dan nistgħu nagħmluh. Ħafna żgħażagħ kif qed tajjeb inti ġew eletti, naħseb li l-Maltin qegħdin juru li jridu stil ġdid ta' tmexxija kif qed jinsisti l-mexxej tagħna Joseph Muscat li huwa wkoll tista' tgħid huwa wkoll żagħżugħ. U naħseb li allura il-Maltin qegħdin jaraw li jibnu flimkien tim ta' żgħażagħ biex imexxu din il-politika ġdida dan l-istil ta' tmexxija. Ian Borg ikkonferma ruħu bħala sindku li mexxa lil Ħaddingli b'suċċess fejn kiseb kważi 1500 vot mill-2200 vot validu. Naħseb li kienet kampanja suċċess, għandi nostalġija għal dawn iż-żgħażagħ kollha li ġew muri għal fiduċja tagħhom sabiex immexxu l-lokalitajiet rispettivi. Jiena ta' 16 sena kont wieħed minnhom u minn hawnhekk wara li nifirħilhom inħeġġhom jżommu saqajhom mal-art u jibdew il-ħidma tagħhom sabiex anke jibdew jimplementaw il-manifest ambizzjuż li propona quddiem l-elettorat il-Partit Laburista f'dawn l-elezzjonijiet.